Il-kap nazzjonalista Elix Borg naqas milli jikkundanna lil Edward De Bono, l-avukat tal-Partit Nazzjonalista u qrib l-Aqda Repubblika, wara li dan tefa' it-tort fuq il-vittma minorenni fil-każ ta' stupru f'Għawdex li jinvolva ż-żewġ aħwa tad-deputat Chris Said. Kuġin tagħhom l-arċipret taż-Żebbuġ Dun Mark Said għadda flus lill-familja ta' tfajla ta' 14-il sena biex jagħlqu ħalqhom u jwaqqgħu l-akkużi. Iżda għal De Bono il-ħażin li sar u l-ġenituri u t-tifla għażlu l-flus. Anke wara dawn uraw is-soba tagħhom għad-deċiżjoni. De Bono ukoll saħaq li saċerdot m'għamel xejn ħażin meta xtara iskiet tal-familja Uċija meta qaddiela l-eluf ta' euro l-għada li rappurtat li t-tifla ġiet stuprata b'mod ripetut minn 4 irġiel, inkluż rabatu fil-familja magħrufa bħala tal-ganga minn Nadur. Mistoqsi minn One News barra il-Parlament fejn ġimuri anka il-kummenti ta' De Bono, il-kap nazzjonalista farfar billi qal dan mhux membru tal-Partit Nazzjonalista anke jekk jirrappreżentah f'kawżi ġudizzjarji u regolarment jiġi mistieden fuq in-net biex jikkummenta fuq kollox. Inti tikkundannah dan il-kumment issa taqrah ftit sekondi, huwa qal li l-vittma fil-allegata abbuż sesswali f'Għawdex il-vittma għamlet ħażin anke tħansitra l-ġenituri tagħha, inti tikkundannah dan il-kumment. Ovvjament jiena Edward mhux membru tal-partit jiġifieri. Ma huwa l-avukat tal-Partit Nazzjonalista. Ma sejna. Imbagħad ftit wara Elix Borg qal li Alla ħares jikkundanna kull kelma li tingħad. Tikkundannah jiġifieri dan il-kliem. Ovvjament jiena l-kliem ma nistax naraw issa l-kliem ovvjament iva. Alla ħares nikkondanna, jiġifieri nikkondanna kull kliem li jkun hemm. Wara li komplejna ninsistu miegħu u rġajna staqsejnieh, il-kap nazzjonalista spiċċa jgħidilna hekk. Dr. Borg, jiġifieri inti vera mhux se tikkundanna lill-avukat tal-Partit Nazzjonalista dan. Inti mhux se tikkundannah. Naħseb kull mara disgustata b'dan il-każ u anke jiena. Ara risposta għax naħseb ma smajtix sew. Inti mhux se tikkundannah l-Edward De Bono possibbli. Kliem xokkanti qalu mhux se tikkundannah.